Studju li sar mill-Istitut tal-Governanza ta' Basel ikklassifika l-Malta bħala ġurisdizzjoni b'riskju baxx għal ħasil tal-flus u l-iffinanzjar tat-terrorizmu. L-istudju li sar din is-sena poġġa lil Malta fil-113 post minn 125 pajjiż fid-dinja li ġew mistħarġa mill-Istitut għall-Governanza ta' Basel. Dan huwa l-uniku indiċi indipendenti imsejjes fuq riċerka minn għaqda mhux governattiva li tikklassifika lil pajjiżi skont ir-riskju tagħhom dwar ħasil ta' flus u l-iffinanzjar tat-terrorizmu. L-indiċi jkejjel dawn ir-riski fil-pajjiżi skont informazzjoni li hija disponibbli minn sorsi bħal huma l-Financial Action Task Force, Transparency International, il-Bank Dinji u l-Forum Ekonomiku Dinji. L-indiċi dwar il-ħasil tal-flus u l-iffinanzjar tat-terrorizmu huwa msejjes fuq 15 l-indikatur miġburin f'diversi kategoriji fosthom il-konformità ma' regolamenti kontra ħasil tal-flus u l-iffinanzjar tat-terrorizmu, il-livell ta' korruzzjoni fil-pajjiż, l-standards finanzjarji u s-saltna tad-dritt. Kull wieħed mill-125 pajjiż taħt il-lenti tal-Istitut Indipendenti nata punteġġ minn 1 sa 10. Punteġġ baxx ifisser li l-pajjiż għandu riskju baxx ta' ħasil ta' flus u finanzjar tat-terrorizmu. Malta ġiet ikklassifikata fil-113 post punteġġ ta' 3.94 minn 10. Pajjiżi li għandhom punteġġ ta' 5 punti jew aktar huma meqjusa li għandhom riskju kbir u huma esposti għal ħasil ta' flus. Pajjiżna klassifika aħjar minn ġurisdizzjonijiet oħrajn Ewropej bħal Ġermanja, Franza, l-Italja, ir-Renju Unit u l-Lussemburgu. Punteġġ ta' bejn 7.76 u 8.22 minn 10, il-Mozambik, Laos, il-Myanmar u l-Afganistan ġew ikklassifikati fl-ewwel 4 postijiet bl-ogħla riskju ta' ħasil ta' flus u finanzjar tat-terrorizmu. Dan l-indiċi segwi analiżi li wettqet fl-aħħar xhur l-Aġenzija tal-Kreditu Ġermaniża Credit Reform fejn osservat l-awtoritajiet Maltin fosthom l-MFSA u l-FIAU ħadu diversi azzjonijiet fil-ġlieda kontra ħasil tal-flus u l-kontroll akbar mir-regolaturi fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.